Dan il-podcast joffri spazju fejn il-mistiedna jesprimu l-ħsieb personali b'mod liberu u responsabbli fuq suġġetti varji, mhux neċessarjament ikun hemm qbil mal-opinjonijiet tal-mistednin. Għalhekk nistiednu lill-udjenza sabiex tevalwa l-argument miġjub u bl-ebda mod ma jsir attakk personali fil-kummenti. Hija l-intenzjoni tal-produtturi li dan il-podcast ikun spazju fejn il-libertà tal-espressjoni tiġi dejjem imħarsa b'responsabbiltà u b'rispett sħiħ. Perhaps we need some outside universal threat to make us recognize this common bound. I occasionally think how quickly our differences worldwide would vanish if we were facing an alien threat from outside this world. Grazzi tal-li għannaqattu maħna. Illum fl-imkien miegħi għandi Ramon Kurmi li huwa ħanajdulu hekk amateur astronomer hekk. Iva, amateur astronomer u businessman ta' telescopes. Eżatt. U jimporta telescopes minn barra u xekk. U għandu kumpanija żgħira biħħet telescopes. Ekkuwa. Ramon, jiena oriġinarjament nafek makrofotografi, ġifieri fil-li dinja minuskola hemm ċkejkna fil-li jissa f'daqqa waħda fil-kobor. Ekku, estrem. Żewġ estremi differenti. Ekku, żewġ dinjiet. Żewġ dinjiet sbieħ ħafna, tnejlihom kemm waħda u kemm oħra, makro bellezza, barra bellezza wkoll. Xtar hemm barra, x'naraw hemm barra l-istil minn fejn ġew, minn fejn ġejna aħna tibda ssaqsi ħafna mistoqsijiet li ma tistax tweġibhom u tibda tiftaħ daqsxejn kif taqbad tgħidilha mentalità differenti milli kien ikolli qabel ma bdejt fl-astronomija kif suppost. Kif bdejt bl-astronomija, Ramon? Fil-verità astronomija bdejt meta kont tifel żgħir, dejjem kien jiffaxxinawni l-istilel. Nannu kellu teleskop tal-bronż qisu dak tal-Pirates, għadu għand dak teleskop infatti, Għadu għandek. Kon noħroġ u noqgħod nħares lejn l-istilel għax semmek konna sal-jiena, sal-istilel ma kontx naf affarijiet oħra li hemm. One fine day daħlet fix-xena tiegħi jien mirħal ġdid l-istilel konna naraw mirħal ġdid daħlet stilla mżelġa fis-sema tiegħi u bdejt ngħidli x'inhi u konna issa nara bit-teleskop. Xi ġimgħa wara rajt fuq l-aħbarijiet dak li 8 years sewwa, fuq l-aħbarijiet li dik kienet il-kometa Halley. Right, Halley's comet. It was 1986. But kienet xi ħaġa inkredibbli. Mbagħad waqaft meta sirt teenager mbagħad ħbieb toħroġ tixrob tinsa l-istil ta' mod ieħor. U 2014 xtrajt teleskop żgħir mbagħad. Dak it-teleskop mbagħad kabbart, mbagħad splodejt, mbagħad bdejt bil-business nbeħħet telescopes. Hekk bdejt. X'isima l-kumpanija, Ramon? Telescopes and Accessories Malta. Telescopes għandek paġna fuq Facebook. Paġna fuq Facebook u għamil website. Għamil website ukoll. U nagħmel events għan-nies biex jitalmu ħadmu teleskop u jaraw xejn minn barra. Nħeġġiġkom jekk ikun hemm xi event, tmorru jiena mort xi 3 darbiet. Jiena qatt ma kont dilettant essaġġ tal-astronomija. Xtrajt teleskop fil-fatt bħal dan Seastar, ġifieri huwa xi ħaġa basic imma electronic ħanajtek intelligenti u x'hekk għandu. Ħafna smart telescope bħalissa l-iktar ħaġa popolari li hawn. Popolari. Seastar. Ifhimni jagħmel ħafna mix-xogħol isu waħdu ħanajdulu hekk. Eżatt. Ġi kreat għal ċertu suq li minn da suq mbagħad kiber s-swieq kollha tal-astronomija. Però naħseb li huwa l-ewwel pass l-ewwel pass għal minnu bħali pereżempju li għadu beginner ħanajtek vera beginner. Jiena li tallimt kollu miegħek tallimtu u ovvjament nesperimenta bih. Però naħseb huwa l-ewwel pass biex iħejjik għal forsi l-qudiem ta' upgradeja. Emmin upgrade emmin le. Għax li għat is-Seastar huwa differenti minn ċertu teleskops oħra. Teleskop viżwali li tara minn ġo fih, ġifieri minn tara minn ħares minn ġo l-eyepiece, qed tara the actual thing mentri da qiegħed jieħodlok ritratt tagħha l-ħaġa. M'intix qed tara ġost tara fuq il-mobile ritratt tagħha. Eżatt. Ġifieri huma żewġ affarijiet kompletament differenti. Kemm hemm tipi ta' teleskops, Ramon?
ġizu ħani. Ma l-iktar popolari. L-iktar popolari. Consumer level qed ngħid. Consumer level b'dak qed tibda l-iktar popolari huwa teleskop jgħidu Dobsonian. Dobsonian, Basically huwa tubu kbir bil-mera fil-qiegħ u idur fuq turntable. Dak huwa l-eħfef wieħed u l-aħjar wieħed għall-beginner biex għadu ħajibda teleskop. Bħala visual wise għandek visual tajba ħafna. Umbat minn hemmhekk tista' tifresh, per eżempju ħafna nies li jixtru d-Dobsonian wara ftit iġibu l-C-Star biex jimxu flimkien. Bid-Dobsonian qiegħed tħares minn ġo fih u qed tara l-target, is-C-Star qiegħed jiġbidlek dak it-target. Eżatt. Ġifier hekk ħafna. Għandek differenti, Dobsonian għandek toqgħod tellajnjaħ u xekk. Le, ma Dobsonian dak li għandu sabiħ, ma tirx tellajnjaħ. Hemm teleskop soħra li trid tellajnjahom, iva Polaris dejjem mhux hekk. Bil-Dobsonian le. Dobsonian le? Le. Dobsonian bad poġġa hemmhekk u bda ħares mal-ewwel. Okay. Ta' Polaris huma l-equatorial mounts li huma propjament dak maħdumin għall-astrofotografija. Da ġi krejat biex tifranka l-battikata tal-propja astrofotografija li hija tip ta' fotografija diffiċli ħafna, mhux diffiċli, għandek bżonn titgħallimha hemm learning curve. Post-processing ukoll iktar. Wara li tkun ħaddimt il-mount għandek il-post-processing li fih kazajra ta' learning curve oħra. Ħalti kazajra fija ngħidlek il-verità waqtajt qalbi. Trid xi ħadd jidħol astronomija ma mhux bħal-fotografija kif niġbed jien differenti għal kollu. F'astronomija pereżempju għandna programmi apposta biex tistekja r-ritratti, inti tiġbed ammont kbir ta' ritratti, tistekjhom fuq xulxin biex toħroġ ir-riżultat li għandek bżonn. Jekk ma tagħmilx dak il-proċess ma timxix. Issa, l-iktar programm popolari u komdu li tista' taħdem bih li għaw titħallas għalih li mhux qiegħed eżattament irħis. Jismu PixInsights huwa programm inkredibbli, imma diffiċli wkoll. Jien fatt għandi l-PixInsights biex nibda neditja bih wara li l-lesti minn PixInsights nibgħatu Photoshop biex nagħmel l-finishing touches. Photoshop ilu għandem niżem il-fotografija u ma nimmaġinarx ngħix mingħajru bażikament. Ramon, l-univers. Għaw min jgħidlek li huwa infinit. U għaw min jgħidlek li huwa ħanajtek għandu limit. X'inhi l-opinjoni tiegħek fuq iż-żewġ ħanajtek teoriji li jeżistu? Mela, l-univers bħal kollox, mela, dejjem aktar sewwa għax ħadd ma war fil-bidu tal-univers. U s'issa ma nistgħux immorru fil-bidu tal-univers biex naraw ġifieri. L-univers ġi kreat bħal kollox li għaw fid-dinja fl-univers kullimkien kollox jitwielet u kollox irid imut. L-univers twilet bil-dak li ngħidulu Big Bang, dik hija teorija, biss l-univers qiegħed dejjem jespandi. Fejn qiegħed jespandi dik ma nafx. Imma li nafu li qegħdin jespandu l-affarijiet qegħdin dejjem jitbedu, ġifier aħna qegħdin ngħixu ġo galassja minn galaksiji oħra qegħdin nitbedu minnhom, dejjem qegħdin imorru l-bot. Ġifier dak qegħdin ninfetħu ġo banju ngħidulu banju kbir. Imma ġo xiex qegħdin l-univers qiegħed jikber, dik għadna ma nafuhx. U l-forma tal-univers hemm idea ta' kif inhu? Min jaraħ bħala tunnel ma m'hemmx eżatt kbir iżejjed biex. Nimmaġinaħ isu donut. Isu donut ma nimmaġinax hekk. Għax donut qed idur fuq innifsu. Mentri kollox qiegħed ħirex il-barra. Ġifieri x-shape tat-tunnel tagħmel daqsxejn iktar sens minn donut li qegħdin nikbru ġo tunnel. Meta ngħid donut qed naraħħa invers id-donut jien. Inti tara t-toqba tiegħek. Tara il-klessidra. Jista' jkun, imma again, ħadd ma jista' jaraħ. Inti l-ewwel użajt kelma ġie kreat. Iva. Ovvjament mill-liġi tal-fiżika sew ħanitkellem.
taħseb li ġiet dizinjat minn xi ħadd għax inti użajt il-kelma kreazzjoni sewwa, ġi kreat xi ħadd iddiżinjah jew huwa random? Good question. Kif ħabet impoġġilek? Jekk toqgħod ħares lejn id-dinja tagħna, l-affarijiet kif timxi d-dinja tagħna, hija wisq arloġġ biex tkun random. Imma hemm xi ħadd warajja li penġija, ovvjament ma rridx nidħol f'reliġjon. M'iniex bniedem reliġjuż għadur ma rridx nidħol hemmhekk. Imma kif jimxi l-univers huwa daqsxejn wisq arloġġ. Kollox preċiż, kollox eżatt, jekk xi ħaġa timmissja jikrolla l-bqija. L-univers mhuwa xejn iżjed differenti minn hekk. Kif jaħdem ġifranki kif naraw il-galaxy, kif taħdem għandek il-black hole, supermassive black hole fin-nofs tal-galaxy, u kollox qed idur qisu whirlpool madwaru. Biex tkun taf galaxy eżattament kif inhi, timla barra il-banju bl-ilma u taqla t-tapp. U dak il-whirlpool li tara dik hija shape ta' galaxy. Issa, jekk xi ħadd, jekk kienx hemm xi ħadd warajhom jew kellha in-natura minnha nnifisha kapaċi tikkrea dat tip ta' arloġġ, jiena aktar nemmen fin-natura kapaċi tikkrea dat tip ta' arloġġ. Ma n-natura kapaċi tikkrea tuża kliem li iswa hemm moħħ warajha. Alright, qed npenġilek ħażin. M'hemmx, ma nemmix li hemm. Inti semmejt in-natura. X'differenza hemm bejn mhux ħarġ nidħol fir-reliġjon. Imma x'differenza hemm bejn semmejta natura. U ħadd ieħor isemmi Alla, ħadd ieħor isemmi xi ħaġa oħra. Alla huwa intelligenti, in-natura mhix. Inti taħseb mod uman li aħna għandna l-moħħ u kapaċi nibnu l-affarijiet tagħna. Issa ma jfissirx li hemm barra dat tip ta' arloġġ li qed ngħidlek id-dinja kif taħdem kien hemm xi ħadd intelligenti li bniha. Setet kien pereżempju siġra għan kapaċi tiftaħ l-eruq u tikber, tiftaħ il-frijaj, tagħmel il-weraq kollox waħedha. M'hemm ħadd warajha intelligenti li jgħidilha isma' għandek għamilek u għamilek. Għamlithom waħedha u s-siġra m'għandix moħħ. Fuq l-istess skop ta' s-siġra qiegħed nispjegalek. Ma mbagħad meta toqgħod tara kreazzjonijiet oħra. Tipo? Narġgħu mmorru pereżempju fuq il-bniedem issa. Il-bniedem għandu moħħ. Iva. Jekk tħares lejn l-għajnej tal-bniedem tant hija perfetta. Iva. Illi kważi laqqas iġġalek temmen illi xi ħadd iddiżinja, xi ħadd kien hemm għamel blueprint u għamilha. Hija diffiċli biex ngħid jiena kif taf inti, jiena m'iniex reliġjuż, għandi ċertu twemmin, ġifieri m'iniex the conventional ngħidlek religious person, assolutament m'iniex. Ma still nibqa' ngħid illi wara dak kollu hemm xi ħaġa, hemm designer, hemm programmer. Għandu jkun intelligenti dal-programmer? Naħseb li wow. Jekk huwa intelligenti mela kapaċi tkellmu. Għaliex qatt ma tkellem, għaliex qatt ma rajni, għaliex qatt ma rina fejqiet. Bekk jiena iktar nemmen li hija natura, ngħidula natura. Ma id-dinja, in-nies, il-ħajja fuq id-dinja hija aktar mhux aktar ġifieri theory-wise hija provata, theory-wise mhux practical-wise li ġiet minn barra id-dinja. Id-dinja ma kienx kapaċi tikkrea il-ħajja. Issa, dik il-ħajja li ġiet minn barra, minn fejn ġiet, minn krea. Minn krea li taqabilhom minn fejn ġiet. Eżatt. Il-bajda u t-tiġiġa. Proset. Dak huma mistoqsijiet li ma nistgħux nispjegawhom. Issa, mistoqsija relatata mas suġġett tal-podcast tagħna. Inti x'inhi l-idea tiegħek fuq l-aljeni? Jiġifieri jeżistu ċiviltajiet oħra, forsi kif nifhmuhom aħna forsi differenti fuq pjaneti oħra, x'imkien? Hija possibilità taħseb għalik? Hija possibilità kbira, jekk mhux qegħdin wara l-kantuniera dik hija storja oħra. Kif għalija fil-fatt. Temnu intom għalija personalija daqsxejn farfetched. Skużani, imma nara daqsxejn farfetched. Nżomm x'nemnu aħna. Kif darba spjegajt li
xtaraw li għandek dinja tidħol ġoħra. Dik oħra, dik storja oħra. Dik storja oħra, hemm oħra. Dik storja oħra. Mela, li hemm ħajjiet oħra ngħidulhom ħajjiet, issa jkun mhix intelligenti jew le dik hija storja. Għaliex ma jistax ikun hemm ħajjiet intelligenti. Jista' jkun hemm faċli ħafna jista' jkun hemm ħajjiet intelligenti. Imma ġejna l-istess storja ta' min krea l-univers, jekk hux intelligenti jew le. L-univers huwa vast, huwa enormi, qegħdin niskopru iżjed grazzi għal James Webb Telescope. Exoplanets li qed iduru ma' xmux fil-Golden Zone. Ġifra aħna qegħdin fil-Golden Zone tal-xemx tagħna, hemm dinjiet oħra li qegħdin fil-Golden Zone tal-xmux tal-istilel tagħhom. Kull pjaneta li qiegħda fil-Golden Zone tista' tagħmel il-ħajja. Issa, terġgħu jekk nerġgħu nidħlu daqsxejn iżjed fil-żona tagħna. Għandek il-pjaneti, għandek il-xemx tagħna u għandek il-pjaneti qed iduru max-xemx. Il-pjaneta Jupiter u l-pjaneta Saturn, l-ikbar żewġ xmux, l-ikbar żewġ pjaneti li għandna. Jupiter għandha bejħet uħor 100 qamar u Saturn għandha daqs 150 qamar. Issa, qamar partikolari ta' Jupiter jismu Europa, qamar partikolari ta' Saturn jismu Enceladus. Magħmulin minn il-ma baħar tnejn li huma. Il-ma baħar skorċa ta' silġ madwarhom. Imma ġewwa ħajja taħtom. Where there is water there is life. In-NATO u daw l-organizzazzjonijiet kbar tal-astronomija jemnu li speċjalment fuq Enceladus hemm il-ħajja. Saftet żmien kienu jaħsbu li huma tip ta' germs, huma single organisms, u issa qegħdin jibdew jaħsbu li aktar hemm affarijiet iżjed evolved minn single life organisms. Trejsjaw xi 200 u xi. Eżatt. Għandek qamar ieħor ta' Saturn, Titan, li huwa magħmul minn 200. Fuq id-dinja nafu li ġol 200 jeżistu l-ħajjiet li għalina il-200 huwa poisonous. Għalihom l-arja hija poisonous. Ġifieri jekk dal-qamar huwa magħmul kompletament minn 200, jafhem ħajjiet fuq ukoll. X'tip ta' ħajjiet, again, hija storja oħra. Jekk mhux intelligenti, jekk mhux avvanzati. Jekk mhux avvanzati jew le. X'in il-possibilità sa naf illi nagħmlu mod, ħanamlu hekk. Teżisti ħajja intelligenti. Ħajja bħal tagħna, jekk aħna intelligenti, imma insomma. X'aħna noqtlu xulxin. Minna nifisem ċertu intelligenza. X'in il-possibilità li daw jistgħu jiġu hawnhekk iżuruna? Il-biċċa li id-distanzi tant kemm huma enormi li biex titlaq minn spaceship u tasal fuq dinja oħra, ngħidu aħna kapaċi nibnu spaceship li niġru at the speed of light. Speed of light biex naslu fl-iktar xemx viċin tagħna għandna 4 snin. 4 snin. Issa, dik hija at speed of light. Ma tistax tilħaq speed of light, għax once tilħaq speed of light, mbagħad ħatibda tidħol f'żoni oħra, tibda tiwarp jal-ħin, per eżempju. Time dilation. Hemm ħafna affarijiet, ġifieri at speed of light, ngħidu ma niġru speed of light, niġru net 90% of speed of light biex ma naslux dak il-problemi. Xorta għandek fuq 4 snin biex naslu fuq l-istess fuq l-iżjed stilla viċin tagħna li bit-teleskops nafu li daw l-istilel m'hemmx mwet naraw l-ebda tip ta' ħajja. Ta' ħajjiet. Jew sinjal ta' ħajja ngħidlek. Issa mbagħad wara dik il-qreb stilla. Hemm xi pjaneta li hija possibilment li nafu s'issa xi exoplanet li hija l-iktar waħda viċina li possibilment jista' jkollha ħajja fuqha? Xort għandek distanzi. Dik sibnihom. Kieku kelli nitravelja to the speed of light to the nearest planet. Hija għandek 100 sena. 100 sena. Iva. Distanzi huma enormi. Issa jekk unstabu daw tip ta' pjaneti li jistgħu jkollhom ħajja tajba fuqhom, ovvjament m'għandniex biżżejjed saħħa biex inkunu nafu x'tip ta' ħajja hemm. U jekk humiex ħajjin jew le daw il-pjaneti għax forsi mietu. Dik oħra.
Tant kemm hemm distanzi, pereżempju l-ħaġa li dil-istilla li semmejna li qiegħda 4 snin il-bot minna, Alfa Centauri jisimha. Aħna qegħdin naraw id-dawl tagħha ta' 4 snin ilu. Ġifieri id-distanzi tant kemm huma kbar li biex xi ħadd intelligenti jasal għandna. Faddin ixtieq tfehmu min-nies, Ramon. Għax inti qed issemmi, interessanti għax ġieli tħalt fiha jien. Aħna qegħdin naraw id-dawl ta' Alfa Centauri sewwa illi ilu ġej 4 snin. Eżatt. Mela aħna teknikament jiena bħalissa kun ħares li Alfa Centauri. Jiena qed nara x'ġar 4 snin mhux x'qed jiġri issa. Eżatt. Sewwa għax time is relative. Eżatt. Id-dawl jittravelja ovvjament għandu ċertu speed ukoll. Allora jien qed nara projection. Eżatt, proset. Sewwa, ġifri f'kelma waħda l-inna taħarsu lejna kieku hemm ħajja intelligenti, aħna għandna fi żmien il-COVID. Qed jirawna bil-maskla bħalissa. Eżatt. Sewwa, issa. Li kieku kelli nara pjaneta li qiegħda miljuni ta' snin, light years, il-bot. Mela jiena jekk qed inħares li għadi jiena qed nara projection ta' miljun sena ilu. Jaf l-istilla ma dix hemmhekk. Eżatt, jaf l-istilla splodiet, jaf l-istilla qasad hemmhekk. Eżatt. Sewwa. Vice versa, jekk xaħat minn dik l-istilla, minn dik il-pjaneta, mustilla, minn dik il-pjaneta tħares lejna, l-inna tjarana dinosauri. Għadu qasjaf bejna. Eżatt, eżatt. Ekkuwa. Għax din hija interessanti li n-nies jifmuha. Ekkuwa. Għax in-nies jaħsbuha kif qatt ma rajna ħajjiet, kif qatt forsi dik il-ħajjiet qasadhom hemm. Eżatt. Biex nsemmi eżempju sempliċi ta' daw tip ta' distanzi, kif semmejt fil-bidu, kollox jitwieled u kollox imut. L-istilel, mod partikolari, jitwieldu u jmutu. Hemm stilla li tidher fix-xitwa, Betelgeuse, din l-istilla nafu li waslet biex tisplodi. Il-problema li Betelgeuse qiegħda 650 light years away. Issa, meta splodit, meta ħanaraw ix-show tagħha tisplodi. Jekk splodit 650 years ago ħanaraw ix-show issa. Imma jekk splodit 200 sena ilu għatfadlilna 400 sena oħra biex naraw ix-show. Ġifieri dejjem kollox bid-delay. Ġifieri jaf aħna qegħdin naraw il-Betelgeuse l-istilla llum li fil-verità ma sax hemmhekk. U dak it-tip ta' distanzi iġiba ħafna iktar diffiċli għal aliens, let's call them aliens, biex jaslu għanna. Sakemm ma jikkrejaw xi tip ta' wormhole li qed tibbypassja. Eżatt. Dawn l-affarijiet li qed tibbypassja il-problema tal-speed of light. Speed of light għalina huwa fast, hemm barra huwa slow. Let's go. Distanzi tant kemm huma kbar li literalment speed of light just. Ġifier inti kieku kelli ngħidlek mela allura daw li naraw UFOs u hekk. All right, 75 sena għandna ngħidu li dawn huma extraterrestrials li jiena taf l-idea tiegħi li ma nemminx illi dawn huma extraterrestrials hemm iktar possibbiltajiet ta' x'jistgħu jkunu. Għax inti taħħal kundanna li dawn li qegħdin naraw m'għandhom x'jaqsmu ma' extraterrestrials? Mela. Jiena tip ta' bejda. Ġifieri just clear cut ta' ġifieri iva jew le. M'għandix iva. M'għandekx opinjoni. M'għandix iva jew le. Il-mod kif nemmen jiena anke fir-reliġjon jekk ma nistax nara mela ma nafx. Iktar milli ma teżistix għax jiena m'iniex kapaċi nara. Aħjar ngħid ma nafx, jista' jkun iva, jista' jkun le. Inti darba kont semmejt li kellek xi mhux esperjenza, ma darba qbad xi ħaġa u xek li ma stajx tispjega mbagħad wara kont spjegajta. Eventually kont spjegajta. Dik interessanti li n-nies ikunu jisimgħu għax ħafna nies Ramon sfortunatament inti taf li jiena mmexxi l-paġna kont fu Malta wkoll. Jien ħafna nies jibgħatu li jaraw hekk ġieli tkun dobbiena. Ġieli tkun asfur, ġieli tkun ċuċata, bużżija. U meta nisma' xi ħaġa bħal di minn għandek jiena, meta kontat l-ewwel darba, kważi xalt lil bozza. X'inha minn għandek la tajda inti isni nippretendi li Ramon għamel iċ-checks tiegħu. So ovvjament inti bqajt
X'kont rajt dik inara? Mela, bażikament kont qiegħed nipprepja l-equipment tiegħi biex nibda neġbed ritratt ta' target u basically l-equipment tiegħi l-ewwel irid isib il-Polaris u mbagħad irid nengageja l-GPS allura qed infittex ċertu stilel biex u jkun jaf fejn qiegħed vis-à-vis mas-sema l-equipment tiegħi. Biex minn hemmhekk imbagħad nibgħatu fejn nibgħatu jkun jaf fejn għandu jmur. Waqt li qed nagħmel nipprepjalu di tal-GPS, battu fuq stilla ma din l-istilla ma stajtx insiba għax l-ewwel stilla li jsib ħajmur lek bej wieħed u ieħor dik l-akwata imma mhux eżattament fuqha. U waqt li qed dur it-teleskop għandu moħħla l-kamera qiegħda moħħla mal-laptop. Waqt li qed idur right line, basically. U l-line kien eżatt isek right meteor showers. Tara dak iż-zoom. Immaġin dak iż-zoom ġie friżat. U eżattament hekk kien dak iż-zoom hemmhekk ċaqlaqt it-teleskop band oħra ġret ħadd fuq u da baqa' hemmhekk ġbitlu ritratti u dal-line baqa' hemm ġifieri. Dan il-streak għada hemmhekk jien ma stajt nifhem eżattament. Kont rajtu li ritratt ma kienx line dritt. Ma kien line relativament dritt. Ma kellux zigzags la. Kien line dritt. Ma kienx zigzag la. Dritt kien. Żejtu. Dritt kien. Ma stramba kif arġajt ippuntajt lejh u arġajt rajtu. U baqa' hemmhekk, eżatt. Li ġara hija li eventually irnexxi li nispjegah years later so. Years later meta ftaħt sanilu bażikament meta ftaħt il-kumpanija ta' nbiħ telescopes Armite Wet and Dobsonians li huwa visual telescope ħarist lej l-istilla li kont qed infittex dakinhar meta rajt l-streak bażikament kont qed inħares lej Sirius. U Sirius minn ġo l-istilla ħatara l-streaks ħerġin. Biss dakinhar li rajta mid-Dobsonian l-streak kienet taqta u terġa' tkompli iżjed tard. Ġifieri li rajt jien dakinhar. Flare allura rajt. Speċi ta' flare. Speċi ta' lens flare ta' Sirius stess. Eżatt. Imma mhux il-flare kif ndorrin aħna mill Jista' jkun kellek ċuċata ħansemmi, kellek xi sofa xara fuq il-lenti u ġritlek fuqha, le? Impossibbli. Waħda għandhom norok żmien. U oħra rajt l-istess streak bil-teleskop ieħor. Ukoll. U rajta visually ġifieri. Right. U stajt nittrejsja l-streak għal Sirius. Interessanti di. Ġifieri ħafna fass u ħafna ferħ li sib xi ħaġa li ma sax nispjega, eventually kan kapaċi nispjega u kien spjegazzjoni ċara ħafna. No, interessanti. Ramon, aħna meta nħarsu lejn stil il-pjaneti, whatever, aħna limitati biex nħarsu lejhom permezz tad-dawl u xek. M'hemm l-ebda metodu ieħor kif nistgħu nħarsu lej u xek, biex tkejjel pereżempju tħares lej pjaneta, m'hemmx pereżempju ma nistgħux nużaw jien naf tip ta' ma nafx radio pereżempju. Radio teleskop. U ħatara ħafna ħjar. Għax dik interessanti u ngħidlek il-verità ma nafx xejn fuqha. Nismagħhom isemmu radio teleskop. Imma radio teleskop qatt ma ħaddimt wieħed ma nafx kif jaħdem eżatt. Imma bażikament radio teleskop l ħaġa li għandek bżonn hija d-dix tas-satellita. All right. Iktar ma jkun kbir id-dix iktar jaqbdu affarijiet. U mbagħad tru software li għandhom li kollhom daw li ħadmu ħaġvidija xi ħaġa tista' tarma' ħinti ta' ġifier bażikament. Tkun tista' taqbad minn t-shirt tara r-ritratt imma tkun qed tara l-graf tal-istilla. Okay. Tkun qed tara li fil-graf li jkollok, fis-software li jkollok il-graf ta' x'qiegħed tara. Bażikament data ġifieri. Data. Bażikament ix-xjenzati, ħafna mix-xjenzati, ħafna mill-affarijiet li jsibu ma jsibuhomx through visual, ma jsibuhom through radio. Radio literal mela, il-differenza bej visual u d-differenza bej radio jaħdmu hekk. Isek inti mort istat bat il-qasba, tfajt il-qasba u bat ħuta. That is visual. Radio jaħdem bat il-xibka u għaddabta bat ċabaħut f'daqqa. All right. Dak huwa radio.
B'radio ħatkun ħafna iktar preċis milli visual. Ok. Għax bil-visual ingannajt ruħi b'dik l-istejk. B'radio mhux ħajingannak. U b'radio short time dik il-problema ta' distanza eżin xaħna għadna daw li jitrevilja per eżempju inti semmejt 4 snin. B'radio wkoll 4 snin qegħdin naraw id-dejta jew le. Armijak ma nafx kif eżattament jaħdem. Astrophysicist jista' jispjegaħilek aħjar, jimmenix Nidħol astrophysicist. fiha tax ma darba interessajt ruħi hekk fuq daw l-affarijiet u bdejt ngħid ma kif aħna nkejlu biss u dejjem naraw dejjem I mean light ngħidlek. Mela, għandi ħabib tiegħi jistudja fuq qed jagħmel masters f'astrophysics, mu qed jistudja fuq dak li jgħidu l-fotometri. Fotometri l-istess se tifittxu fuq xi ħaġa simili, radio imma through a camera. Kif taħdem eżatt? Again, m'iniex astrophysicist. Huwa suġġett huwa pjuttost interessanti u pjuttost diffiċli. Dak il-persuna kun jista' jispjegalek kif jaħdmu tal-affarijiet ħafna ħjar minn nista' nispjegalek. Tajjeb. Ramon, dal-aħħar ftit xhur bdejna nisimgħu fuq it-Trijaj Atlas. Nimmaġina li smajt xi ħaġa fuq għandi. Dil-famuża min qed jgħidilha kometa, min qed jgħidilha Kometa, mimlija dinosauri, minn ġejjin jinvaduna spaceship il-conspiracy theory li mhum waħli magħha it-Trijaj Atlas. Għax vera, ħajdu jekk vera hija strambax mhix bħal kometi oħrajn li rajna. Hija tawalija. Palma kienet huma. Eżatt. Mhux hekk. Eżatt. Imma din għadin jgħidu li fil-li m'għandix demp, fil-li għandha demp, fil-li tixal aħmar, fil-li orange, fil-li blue, fil-li ħadra. Mela, Irreġistraw raw nikil li huwa mhux normali li kometa. Mela, kometa tagħmel id-demp meta tibda tersaq lejn ix-xemx. Issa di resqet li x-xemx u għaddiet għax-xemx xorta Mela, qed jinġibdu ritratti bis-sea stars li qed id-demp ħareġ. Għabdu ma rajtiex jien. La ħarġu r-ritratti. Ġifieri ħareġ id-demp ġifieri qiegħda id-dub. Ġifieri d-dinosauri spiċċaw ta' Biċċaw. L-aljeni da sekk nħarqu. L-aljeni nħarqu. Ġi mhux ħajinvaduna ġifieri. Mhux ħajinvaduna, le. Serwa Waħda qiegħda pjuttost il-bot. Għax avvilop tafx għalenna ħudu holiday qabel il-19 għalenna. Il-conspiracy theories li hemm maħħajva. Xaħat jibda jiġbed ritratt, issa jibba bażdaq xejn ritratt, ħarġ dak id-dinosaur, mwar dak id-dinosawru bdew ħarġin xeba conspiracy theories. Mbagħad hemm min jemmen ħafna iktar Man jemmen l-dinja ċatta Ramonu. Eżatt, fejn tista' tmur iktar minn hekk. Id-dinja ċatta Ramon. Noqdu kwiedi. Kieku ċatta. Madonna, kollox tontu aħna ċatti. Ġieli għalulek hekk in-nies, ġieli sibti xi ħadd tisaqsijilek dil-ħaġa. Ma l-lak li għadni ma ltqajt ma' ħadd u nispera ma niltaqa' ma' ħadd li jemmen li d-dinja ċatta. Ramon għadek ma tafx kemm niltaqa' ma' nies sal-biraħ tlula stress. Persuna li nafu ħabibti għaj ġifieri u li nafu snin kbar li jieġi għalli taf li kolli najt għalli vera taqli għax noqt nara fuq YouTube. Għalli kultant għalli ġalun nemmen għalli d-dinja ċatta. Ma nafx konċ ħanaqbatlux moħħu biex narakandux id-dinja u tijaj. Għalli il-verita. Mela, meta jgħidu l-ek xaħat jgħidlek isma d-dinja ċatta jgħidlom jispiegaw l-ek il-gravity. Mux hekk. Għax b'dinja ċatta ma jistax ikollok Ma jistax ikollok gravità. U jispiegaw l-ek ukoll magnetic field. Għax b'dinja ċatta ma jistax ikollok magnetic field. Minar magnetic field aħna mandu mhux ngħixu ġurnata. Mhux hekk. Għax nispiċċaw ninfaqgħu kollha cancers, x-xemx tarmi radiation. Mhux hekk. Oħra, kif kollox tont u aħna ċatti. Eżatt. Għaliex il-qamar tont kollox huwa sfera. Kollox sfera. Allora aħna biss plattejna. Eżatt. Il-tqajt ma' nis li merawni fuq affarijiet oħra ma' dik tiġi nuqqas ta' intelligenza li kienu jgħalmu fl-antik. L-iskola, per eżempju, darba kont qed nagħmel event, kien impromptu event mort ma' grupp nimxi bil-lejl, bdejt nispjega l-mara l-installation u ma' qaluli l-organizers qaluli biex nagħmel spjegazzjoni tas-sema. Meta spjegajtilhom li x-xemx mhijiex ballun tan-nar,
kien hemm nies ta' ċertu età li tipo kwiet ma tafx xettejt, inti baħnan u da tip ta' affarijiet. Ix-xemx mhijiex ballun tan-nar, m'hemmx bes anar fuq ix-xemx. Ix-xemx hija nuclear power station. Xorta ħadd ixellu s-sigaret magħha, ħadd ixellu inti magħha. Imma mhijiex ballun tan-nar. Mhux nar. Mhijiex nar. Radjazzjoni qawwija. Radjazzjoni, eżatt, radjazzjoni. Għandek il-gravità tant qawwija li tikkompaktja u xek. Ngħidula fusion reaction. Ovvjament imbagħad awtomatikament tagħmel dak li aħna nsejħulu nar, ma ilu mhux nar. Teknikament mhux nar, it's plasma. Plasma. Dak huma overheated gases. U li jidru qisu nar. Għax aħna mpenġuħ qisu nar. Għax meta kont tifel żgħir jiena t-teacher kien jellimna l-xemx ballun tan-nar. Il-cartoons niftakar Pollon, per eżempju, konna nara Pollon, meta missiera kien. Missiera Pollo jtella il-xemx kien ballun tan-nar, ver. Ġifieri bekk in-nies jemmnu li imma llum ġurnata saqsi tfal, per eżempju, kollha kemm huma jgħidulek it's nuclear fusion, mhux nar. Ma min għadu jemmen hekk. Fid-dinja qed nippruvaw nikkreaw il-fusion, fid-dinja nuclear power station jaħdmu bil-fission. ċajna għamluha għandkom? Qed jagħmluha, imma m'għandniex biżejjed materjal biex nagħmlu fusion. All right. Ix-xemx għandha l-materjal kollu li trid. Aħna m'għandniex il-materjal kollu. Għawek nużaw il-fission li it's much more poisonous u jiġġenera ħafna inqas elettriku mill-li kedna nużaw il-fusion. Meta ngħidu il-sistema solari tagħna. Aħna nitkellem fuq sistema solari għax lokalizzata. Aħna qegħdin niflowtjaw jew qegħdin naqgħu. Illa niflowtjaw laqas naqgħu. Ġieli nara simulations. Iġibhom lok li aħna qegħdin nispiraljaw dejjem isna tajli naqgħu qed infehmu li isek qed taqa' l-isfel. Fl-univers m'hemmx isfel u fuq, u m'hemmx left u right. U m'hemm xejn li jżommhom milli M'hemm xejn li jżommhom. Kollox qed idur, m'hemm xejn wieqaf. U xek, m'hemm xejn wieqaf imma aħna mixjin. Aħna mixjin. U x-xemx miexja wkoll. Ix-xemx mixja wkoll. Mhix wieqfa. Il-galaxy mixja wkoll. U xek il-galassja miexja kollox miexi. Kollox miexi, m'hemm xejn wieqaf. Għax inti kif għadt inti fil-bidu l-esplużjoni qed tkompli tikber awtomatikament kollox miexi, kollox qed jinbutt aktar il-bott. Eżatt. Issa aħna kull men fil-galaxy qed idur madwar il-galaxy fil-whirlpool tan-nofs bażikament. Dak li qegħdin fuq barra tidur brata ħafna inqas minn dak li qegħdin fuq naħta ġewwa. Imma mlaħna qegħdin niflowtjaw u laqqas qegħdin naqgħu. Just qegħdin in place, qed induru in place u kollox qed idur ma' xulxin ħabba l-gravity pulls fuq xulxin. X'inhi l-iktar ħaġa li tieħu pjaċir tara bit-teleskop Ramon? Pereżempju kellek tajli naf nebula jew xi galassja. X'hemmx tip ta' suġġetti tara l-iktar ħaġa li tieħu pjaċir? Mela, visualment l-iktar ħaġa li insemmi man-nies li rajt biex nispjegalhom x'tista' tara b'telescopes hija żewġ galassi li qegħdin 38 million light years away. Horseshoe? Il-Horsehead? Le, Horsehead m'intix ħatara b'teleskop. Le? Il-Leo triplets huma tliet galaxies. Triplets. Il-Hamburger għandek il-Hamburger ma taraħix. Ma taraħix. It-tnejn l-oħra tara. Hamburger ma taraħix. Il-Hamburger ma taraħix. Dimala. Tibda l-trattiva. Għalhekk qed ngħidlek jien. Imma m'intix ħatara viżwalment. Le, all right, qed ngħid jien. Almenu mhux minn Malta. Okay. Jekk nbu fid-deżert hemm nejn tara. Il-Horsehead m'intix ħatara. Imma tista' tiġbed ritratt. Tista' tiġbed ritratt kemm trid. Tista' tagħmel 4 tim tiġbed l-istess ritratt. Lex min qed jismana jaħseb li teleskop ma taraħiex għalhekk qed ngħidlek. Visualment, bypass minn ġo teleskop klassiku. Tassorbi d-dawl, jiena meta ngħid taraħħa qed ngħid għaret għax poġġejt il-kelma taraħħa. Ġbet tal-ritratt storja oħra. Ġbet tal-ritratt għax inti meta tiġbed ritratt qed tassorbi d-dawl għaddej il-ħin
u d-dawla jinkiteb fuq is-sensor u xek. Eżatt. Dik li rrid ngħidlek jiena mhux li qed inħares minn ġo teleskop u rajta. L-iktar ħaġa li ħadd pjaċir niġbed, konġ bit ritratt ta' jisema Cocoon Nebula. Dak huwa l-iktar ritratt li personalment jien kontent bih. Is-sinta ħaddina xi ritratti ħallin tal-law wkoll. Ħantik ritratti iva ta' hemm il-Horsehead, hemm il-North American Nebula, hemm il-Lagoon Nebula, u l-aħħar waħda nsejx kienet. Hemm explosion ta' supernova, il-Veil Nebula. Kolla kemm huma nġibdu minn photographers differenti, il-Horsehead nġibdet minn Etienne. Etienne Kassar. Ħabib tagħna Etienne. Tagħna ħafna. Sellimlu minn hawn. Etienne rama l-ikraħu bis-salvaġġ. Rajt ritratti impressjonanti. Ta' vera. Sabiħu Il-Horsehead ta' Etienne hija waħda mill-isbaħ Horseheads li rajt. Sa għandu xogħol sabiħ. Għandu ħafna xogħol sabiħ. Joħda bis-serjetà. Iva. Hemm targets oħra, ovvjament hemm ħafna targets. Nipprovaw nixgħaluh jew ħalli forsi n-nies nurhom xi ħaġa. X'kapaċi jagħmel da? Ma jagħmel xejn. Da biċċato le mhux hekk. Imma dal-biċċatoj astemmen. Dal-biċċatoj faqa letteralment id-dinja. Jiena bidel fetaħ impressjonani Ramon, jiena naqbad intellaw fuq il-bejt. Ġili mort meġra l-ferħa, ġili biċċa kbira fuq il-bejt, bejt stess. Netfaw fuq il-tripod, bl-Q mount, nellajn jaħma Polaris, netfalu target, namel forsi nofsija, bat ninżel l-isfel, ninżel norqot, namel l-alarm, u fxejn netla netfilu. Sakemm ma tagħmellek xi xita, ġeneralment. L-istess ħaġa li konna nagħmel m'għandi observatory fuq il-bejt, equipment enormi, mhux is-sistar, ma nużax is-sistar, jiena fil-bidu s-sistar ħadd kontrih għax fl-opinjoni tiegħi. Cheating, iva. Proper astrofotografi u s-sistar. Impenġi hemmhekk, mela immaġin titħobb il-kafe. U trid bella kafe kif suppost. Allura tmur il-Brażil, tixtri l-coconut, u tġibgħu Malta, u tiggrindja u dik ir-riħa sabiħa li toħroġ minna, u mbagħad tagħmel kafe u għandek proċess sieħ biex għamilt bella kafe. Is-sistar huwa l-komforto. Instant coffee. Eżatt. Insomma l-komfortanti li l-tħobb. Ma m'għandniex ta' niġrob. Ma dekx. Għax ġejt lakto mhux intolerant. Niftakrek jekk mhux komforta ma niġorbux. Issa Nescafe Gold issa. Right. Mela, għajja niftħulu id-deħda. Da biċċa apparat ħelu. Ġennint il-Mirko biex forsi jitħajjar għal-wieħed u ġvera Mirko. Bħalissa jena mbieħom daw, ġifiri bħalissa hemm demand kbira liħ. Sabiħ. Għat mbieħom ħareċ għax dal-50 l-S50. Issem l-S70 u koll. Le. Għadu maħreċ. L-axħar li smajt għatfadallu sentejn oħra biex jħarġu l-S70. All right. Mela li l-lonċaw xie jħor, s-sarreċenti. Mela. Jew l-S50. L-S50 dajem improvjaw fih, dajem jibda jamlu l-firmwares fuq. Dak all right, il-firmware. Hemm l-S30 li huwa l-verżjoni żgħira. Issa again qiegħdin jgħidu ħajoħroġ l-S30 Pro għadu ma ħareġ. Għal dak qed ngħidlek mela li l-S30 Pro li għadu ma ħareġ. All right. U ma nafux meta ħajħorġ, jekk saqsi lill-kumpanija li tibnihom tgħidlek aħna ma nafu meta ħerġin. L-S70 rajta x'imkien qed fadalla sentejn oħra biex joħroġ. Però impressjonawni kemm joħorġu firmware updates fuq dat-teleskop. Kif appena regolari. Regolari għax issa għadni kemm għamiltlu għandu 15 ilu għadni kemm għamiltlu update. Għamluh 4K, ovvjament kien tiġa qiegħed 4K qabel, missa għamluh 4K tista' tixgħala u tibqa' l-ħin kollu mhux bħal qabel toqgħod tixgħala kull darba. Improvjawlu l-go-to. Iva. Per eżempju, xaħġa li dejqitni naqra fih l-unika ħaġa. Namlu mod per eżempju rrit nixbet il-qamar. Il-qamar ma jisibux dejjem. Mux dejjem. Ġili tajlu go-to. Ful-qamar poppo jisibu mill-ewwel u jitċentraħ fin-nofs. U ġili, milux mamleċ il-kanem l-aklissi.
Fuq il-bejt jien qed naraħ bajnejja dal-qamar. U ma jsibux. Pakket sigaretti ħraqtu kont ħanaħraq lejlu. Unżel fl-isfel, spiċċajt ma ġbittux. Ejja. U bil-joystick ma bdejċ insejbu, bdejt nipprova niċċentraħ, mbagħad tmur pereżempju ġimgħa wara, moon, boom. Li ġrilhom hija il-go-to, bażament go-to hija teknoloġija li u ħajmeppjalek is-sema mal-sistemi tiegħu. Planetarjum tiegħu. Issa jekk il-qamar huwa qawwi biżejjed biex jibda jitfilu ċertu stilel u jibda Ma jintelef. jsibux. Iżda għandek gier m'għandek 4 sinnit neqsin, allura l-gier ma jibdex idur. L-istess ħaġa infatti x-xemx jibgħati ħafna biex isibha wkoll. Dika kont ħanajdilek, dana jiġib filter u xek, solar filter. Tax-xemx, eżatt. Rajtu fil-bagalja l-ewwel, tista' tixbed video u anke ritratti. Eżatt. L-qamar u x-xemx għall-inqas tista' tixbed video u ritratti. Eżatt. U xek, u time-lapse ukoll, Mozaik minn kollox jagħmel. mozaik. Li bati. Fil-firmware mhux di ta' qabel di għandek kun Eżatt, tista' tagħmel Meta ngħidu mozaik ġifieri inti mhux sempliċement qed tixbed il-patch ta' sema li qed jaraw, inti tista' tgħidlu jaqqadlek mozaik ovvjament idum, u mbagħad jaqqadulek jirrenderjaħħulek kollu f'ritratt wieħed. Ġifieri nagħmlu mod pereżempju jinnaf il-Veil Nebula li ma toqgħodġu frame wieħed. Eżatt. Sewwa. Jien nista' naqbad ngħidlu isma' iġbid li dil-patch, ovvjament nista' nellajnjah, ħalli l-Veil Nebula minflok inġibha jekk inġibha dritta, u inti jiġbidlek patch, u mbagħad patch ħdej xulxin, u mbagħad f'daqqa waħda jagħmellek dak li jissejjaħ mużajk, dak huwa mużajk bażikament. Ovvjament jieħu ħafna ħin. Iva. Ma fil-verità inti ma tagħmel xejn għax qed jagħmel kollox. Eżatt, qed jagħmel kollox waħdu. In astrofotografi dak il-patch rid noħduhom aħna. Eżatt. Dak is-sabiħ ta' astrofotografi versus da li huwa daqsxejn iktar faċli biex tużaħ. Da tissuq karozza automatik. Qed tissuq karozza automatik, iva. L-oħra għandek karozza manual. Karozza ta' 50 sin ilu. Anzi, kważi l-oħra timbutta. Iktar mill-suqa. Imma iva, ħarġu lilu għamlu ħett enormi bieħda għax jeżistu competition. Battery servi. Battery servi klesjeħ. Ħanajdu 12 sija. Ħanajdu 12 sija. Għax mbagħad ovvjament għandek lenti dju. Eżatt. Jekk tixal lenti dju ħatarġa tonqos dik xi ħaġa oħra li għandu sistema sabiħa dat-teleskop. Illi m'għandekx għalfejn toqgħod tinkwieta li ħadimt lilek il-lenti bil-nida. Bin-nida. Eżatt. Għax isaħħan l-element Eżatt. u m'għandekx dik hija feature vera sabiħa fih dan. Infatti, ngħidu li lejl sħiħ ma jtjulekx, provajtu. Le, ma jtjulekx. Trittejnu daqsxejn bil-battery. Għandek biċċa power bank, Eżatt. wire. U f'dak il-każ mbagħad ħajservi għal Huwa portable jiġi ġobba galja daqshekk, ġifieri jekk għandek driller Eżatt, iżgħar minn driller. Cordless drill, iżgħar minn driller. jiġi bil-kaxxa tiegħu, jiġi bit-tripod miegħu. Alright, tajli tripod sabiħ immens, imma tripod żgħir. Jien biddiltlu tripod, għamiltlu tripod tal-kamera, għamiltlu kbir, bl-equatorial mount. Pereżempju xi ħaġa sabiħa hija li da tista' tissetjaħ azimut jew inkella equatorial. Dik hija xi ħaġa jien equatorial qed nużah. Hija xi ħaġa li tini pereżempju minflok nitlef ir-retratti u jibqa' jdur mal-galassja pereżempju x'inti għandek il-galassja mixja hekk. Sawa jibqa' jsegwiha. Ġi mhux sempliċement qed idur hekk, imma tidur hekk ukoll. Hija xi ħaġa interessanti. Equatorial biex tispjega daqsxejn aħjar għax ħafna nies ma jifhmux xi tfisser il-kelma equatorial, id-dinja mhix dritta ma qiegħda la ġenba. North, south, left and right ma taħdimx meta d-dinja qiegħda la ġenba. Allura nimxu bl-equatorial timxi bil-latitude u l-longitudes u qed timxi mal-kurvatura ma' tidwira tad-dinja bażikament. Dak huwa equatorial. Għax inti jekk inti qed tiġbed il-blizzet mount, inti jista' jkun il-galassja pereżempju toħroġlok barra mill-frame għax hu il-teleskop mhux qed idur magħha. Alla jiġri lek ir-ritratti jibda jħodhom lok hekk, mbagħad f'daqqa waħda qatalek biċċa. U titlef parti ta' dejta. Kif għamilli meta ġbed il-kometa. Li fil-li beda jiġbed il-kometa mbagħad beda jiġbed demba biss. Diret għax semmejt il-kometa. Mela tista' tiġbed pjaneti, alright. Mhux ma nippretendix li ħanara Mars u ħanara il-pjaneti jbati. Pjaneti jbati.
Ma, rajt, għandek xorta. Trust me, ibati. Le, bati, naf, ma għal-min ħanajtek għatmarom daw l-affarijiet, jieħu pieċir jiġbet per eżempju Mars, u ġibu daqżerrija, il-xemx tal-ġen, il-qamar tal-bliħ, Iva? video u ritratti time-lapse u koll, kometi, galassi, nebulas, dak kollox bil-go-to u t-tiħil u jgħajlek u koll fuq l-application, jgħajlek fej edha bħalissa, li altitude edha, Iva, proset. ġifiri jgħajlek tonight's best, xaħġa interessanti u koll. Dak tista t-googlija. Alright, l-lum għandek ChatGPT, nistan saqsi ChatGPT, najdel asma, what's best to shoot tonight, per eżempju, from Malta. U tajlek, imma għandek kollu ġu l-application. Jien li għandi ammont kbir ta' telescopes, hemm affarijiet li nipreferjhom minn ċertu telescopes u hemm ċertu affarijiet li nipreferjhom minn għandu. Nebulae, xi ħaġa tagħmel ISO, mhux qed nsemmilek l-astrophotography gear li huwa setup komplikat. Jekk ħanara nebula, nippreferi niġbed ritratt tagħha di milli nara b'teleskop klassiku. Għax in-nebulas huma dim ħafna. Imma jekk irid nara pjaneti jrid dak il-teleskop klassiku u ma riġilda biex nibda nara ċertu dettall teleskop klassiku. Il-bqija minn klassiku ħatara b'ċertu modda ħajtik il-ritratt. Minn teleskop klassiku qed tara the actual thing. Mentre dak qed itik ir-ritratt. Li għandek per eżempju, meta inti qed tara minn ġod Dobsonian per eżempju. Dak tiddawru inti. Iva, sakemm m'għandux il-motur. Sakemm m'għandux il-motur. Da tidur kollox waħdu. Ġinti ħajbqa' jsegwiha. Jibqa' jitrekkjaħħa. Imma jeżistu telescopes ukoll li għandhom huma classic telescopes, ma jkunux Dobsonian, jkunu forsi fuq skala żgħar, imma għandhom il-go-to wkoll. Ġifieri xorta tikkontrollhom bil-mobile, mhu ħajmurlek fejn trid inti. Ġifieri il-go-to hija xi ħaġa, da għandu go-to. Go-to tfisser literalment jintajtek komand minn fuq il-mobile, klik u mar waħdu. Hemm telescopes oħrajn li għandhom il-go-to. Ma jiġbdux ritratti għax huma klassik, tista' tqabbad kamera magħhom, mhu ħajibdew jagħmlu l-istess ħaġa li jagħmel da, imma xort għandhom il-go-to u xort jimxu. Dobsons kbar hemm minnhom jiġifieri li għandhom il-motur immuħħal magħhom. U ħajamel l-istess ħaġa li jagħmel da. Da huwa purament biex jiġbed ir-ritratti. Il-Dobson bil-motur bil-go-to tista' tużaha as visual u tista' tqabbad il-kamra miegħu biex tiġbed il-ritratti bl-istess mod li jiġbedu. Xi ħadd jixtieq jibda. Kieku kellu xi ħadd nafet jarana u jixtieq jibda. U jikkuntat jak x'parir ittieħ, x'tib ta' teleskop. Mela, parir telescopes għal beginners għaw ħafna sizes differenti u ħafna prezzijiet differenti. Li nsaqsjom hija x'budget għandek. Għaxa jgħid isma rrid nibda u għandi budget ta' €250 għax da jiswa ħafna iktar minn €250. Oħra jekk irid u aktar interessat fuq pjaneti, mhux ħantiħil da għax mhux pointless. Fil-verità l-qamar minn Dobsonian huwa jidher ħafna sbaħ mill-ritratt ta' da. Normalment aktar immurlu dej klassik u ħafna nies meta nispjegalhom id-dax jagħmlu ma jagħmilx jgħidu li ma dak ħad l-esperjenza għal barra. Ma tanix l-esperjenza li xtaqt jiena u fil-verità dak li jagħmel. Tqis inti li għandek background ta' fotografija, allura moħħok ħajmur l-fotografija u moħħok jaħdem bħal moħħi jekk ma ġbitlux ritratt mela ma rajtux, ma teżistix. Naf biżej kif naħsbu aħna. Imma ħafna nies m'għandhomx background ta' fotografija. Allura l-fatt li ġbit ritratt u rajtu fuq il-mobile ma stajt il-Google jgħidu wkoll l-istessin. Allura jkun iridu teleskop biex jesperjenzaw the actual thing. Issa, kif għedlek fil-bidu, ħafna nies jibdew bid-Dobsonian, speċjalment dawk nies li jarmawlu Dobsonian kbir mal-ewwel, ftit wara iġibu da. Issa, għandek nies li bħalissa dan huwa top seller minn għandi, kulħadd jibat li biex iġib mhux biċċajt ħanajlek. Ġieli mmur pereżempju miġra l-ferħa. Inqabbadlu l-wajjer għandi l-power station, naħalli ġol luggage boot, wajjer ta' 10 metri, għandi wieħed ta' 5 u wieħed ta' 10, skont fejn jkun.
nqabbat lejlu ġol luggage boot, nqabbat narmal mejda seġġu, nagħmel lejl hemmhekk relax impalla u nieklu kafe u tertru bil-bart, dak ninsieħ tablet inwaħħal mal-headrest tal-karozza, tal-luggage boot ta' ġifieri, tablet daqshekk, u qed tara r-ritratt jibbildja wieħed wara l-ieħor hekk kollu. Mbagħad kultant ma' min inkun pereżempju ngħidlu qed tawwal waħda rajjen, ejja ara naqra, ara daqsxejn kemm ġie sabiħ, illus kemm ġie sabiħ. Ta' tibda tgħid inaħħilek jagħmilek noise denoising ukoll jekk tgħid. Biċċa toj jien għalija jinsejjaħlu toj mhux għax huwa toj, ma nsejjaħlu toj għax imma għal-minu bħali għalija dak huwa toj jiena nieħu pjaċir ngħid mort għamilt lejl miġra l-ferħa u ġieli ġbit pereżempju 3 ritratti f'lejl sħiħ. Milux, pereżempju kont qed niġbed xi nebjola fuq il-bejt. Qabel ma nżilt qed naraxaw, u kienet għadha kemm telat l-oraj in-nebjola. U rnexxieli noħdela ritratt ċuċata, ma tantx damet għax ovvjament ma beda jisbaħ. Imma ħadtilha ritratt u hekk f'nofsija. Rnexxieli niġbed ritratt, orrejt, tajli noreħlejlek tajli imbarazz, imma jien qatt ma kont rajta, qatt ma kont ġbitha jien. Għajja xi ħaġa li għalija għal-min huwa beginner qatt mara dal-affarijiet ħadd affaxxinah. Għal-min huwa beginner ħadd affaxxinah, vera. U bekk ħareġ is-sisar biex jittargeti dak it-tip ta' nies li jixtiequ jiġbdu ritratti, jixtiequ l-astrophotography gear, imma astrophotography gear huwa komplikat u huwa expensive. Allura biex tellimna dak iż-żewġ problemi ħareġ da li l-huwa komplikat u laqqas huwa daqshekk expensive. Issa intet li mort miġra l-ferħa armajt il-da għattiħu bala kafe u da għat jaħdem. Moħħ jaħdem, jekk ħammur miġra l-ferħa, da ħajġi, għarajt, ma ħajġi l-astrofotografi gear miegħi, għax il-ritrat ħajkun ħafna sbaħ mill-li whatever ħajtini da, u ħajkoll id-Dobson jien ukoll, għax waqt li da għat jaħdem, waqt li l-gear li ħoret jaħdem, jien x'ħanqot nagħmel. Allura għandi Dobson biex nara targets oħra. Nfittex għal-affarijiet li huma strambi li ma tistax tispjegahom għax li kollhom fittex, mhux billi ngħidlek kif qedlek l-ewwel jien xorta naqpa nfittex. Ma tajt affarijiet strambi għal xi qed tirreferi. Ġiet tibda dawwar it-teleskop randomly ġifieri u tinserta xi ħaġa li at that point in time ma tistax tispjegha. Bħal flash pereżempju? Darba sebt kometa, ma konx naf li hemm kometa għaddejja. Ma kienx popolari, ma kienx msemmija, wara sibt li kienet kometa. Imma meta sibta, la kienet Deep Sky Object, kometa hija Deep Sky Object, imma li hija registered Deep Sky Object ma kienet xejn minn da. Just kienet dot li skont il-sky charts mhux suppost qed hemmhekk. Mhux qed hemmhekk. Eventually fit-tix daqxie ħjar kienet kometa. Ma kien hemm xi ħadd li tiġara jew skoprejta inti ħanajtek. Ma skoprejtix xi. Skoprejtix inti skoprija xi ħadd ieħor ma kienx popolari. Eżatt. Bħalissa hemm 3 kometi li huma popolari ħafna, l-Lemon, l-Swan u l-Atlas. Imma fil-verità hemm 3 oħra għaddejjin jekk mhux iżjed minn 3 għaddejjin li mhumiex daqshekk popolari, nies mhux qed ifittxuhom. Għaliex għax mhumiex daqshekk viċin li ħadd apprezzhom with a simple telescope, b'teleskop żgħir. Imma fil-verità jekk inġibt equipment kbir, ħanarom. Daw il-kometi, ġast mhum ħajjagħmlu l-ebda wow il-ħadd. Mhux hekk, għax ma jkunux popolari, allura jkun għadhom il-bot jew jien li jien astronomer, deep down astronomer, għalija xorta wow. Xort qiegħed nara xi ħaġa li 99% tan-nies fid-dinja m'għandhom l-ebda idea tagħha. Events, Ramon, għandek xi ħsieb tagħmel xi events? Kull xahar nagħmlhom dak. Kull xahar? Kull xahar. Għandi next one huwa nhar il-ġimgħa. Tajjeb. Ma n-advertise tal-ġimgħa, għax tal-ġimgħa jkun tal-klijenti. Nixtraw il-teleskop minn għandi, nlaqqaħħom biex jitalmu il-teleskop bi jibdew jitlu fil-komunità tal-astronomija. Event għal pubbliku l-aħħar waqt li għamiltu huwa ta' l-eklissi,
Għamiltu it-folija, ġewni ma' 300 ruħ, dakinhar. Ġejċin. Inti kont kifet li kont t-saffar bessi jisar fuq il-bejt. Eżatt. Issa suppost jekk il-temp jippermettex issa bdejna bil-problema tat-temp, mhux is-sibt li ġej, sibta wara ħan nipprova nagħmel wieħed pubbliku għawdex. Tajjeb. Hemmhekk fej Fil-ġnien. fej konġejt. Fej konġejt inti hemmhekk. Sabiħ ħafna, vera ħadd gost. Sabiħ ħafna Lam ċappa. Kwiet, lam ċappa, vera kuwa. Fej l-osservatorju. Fej l-osservatorju, eżatt. Sabħal ma ta' fenti għax inti ġejt u rajt, normalment għawdex l-events ikunu flop, ma jġuħat, ġas konna għedin aħna l-erba. Erba biss aħna konna. Imma l-axħar waħda ta' Dingli fil-kappella. Ejva, dak eksplozjoni kuna. Esplużjoni. Speċjalment jekk għandek xi event bħalek lissi li hija mega event, il-planets aligned, ġubun fuq l-aħbarijiet li l-planets huma aligned u kulħadd jimmaġina li hija xi ħaġa tal-lejl waħda fil-verta jkunu ilhom aligned xi 3 xhur. Dak ikunu events massivi. Kemm hawn nies li huma dilettanti tal-astronomija u Malta? Dilettanti jew xtraw it-teleskop? Dan hija l-istess mistoqsija kemm hawn photographers. Kemm hawn photographers, kemm hawn min għandu kamera. Alright, mela jien ngħidu kemm hawn minnu dilettant vera tal-astronomija, mhux li għandu teleskop biss. Għax l dilettant tal-astronomija sinjal li għandu teleskop. Nies dilettanti li ta' vera li jafu x'qed jitkellmu. Mhux bħali li għandi biċċa teleskop u every now and then neġalu. 100. Hawn mitruħ? 100 u tinkun daqsxejn ġenerus. Tarġa'. Tibda tinduna meta immur event meta jkollok ammont ta' nies u ftit inkunu dak jekk għandek 300 ruħ fil-verità nkunu 5-6 li jkunu vera. Verament qegħdin nitkellmu beyond li qegħdin naraw. Ġifieri meta ngħidlek 100 100 tkun generous. Eżatt. Imma taħseb it-taraħħa tikber? Iva. It-taraħħa tikber. Iva. Naħseb li wajn. Biħejt telescopes lil-nies li mela 90% tal-klijenti tiegħi li jiġu l-istor għandi l-ewwel ħaġa li jgħidu li jiena interessat fl-astronomija imma ma nifhem xejn fuq l-astronomija. Bħali. Għandi nies li qalu li dil-ħaġa u l-lum il-ġurnata jgħalmu lili. Tant kemm daħlu fija, ġifieri daħlu fija tru mi għax biħejthom it-teleskop u dawk impoġġihom ma dawk il-100 li qegħdin dejjem jikbru li kapaċi jispjegawlek is-sema x'jaraw ma jarawx kif suppost. Kemm xi ħaġa sabiħa. Vera taffaxxinani. Jiena onestament nixtieq li kelli naqra iktar knowledge fuqha, forsi iktar ħin għax kif taf inti jiena mimli hobbies oħra. Jiġifieri din hija waħda mill-ftit hobbies illi ma tantx ħanajtek ninvestiħin fuqha. Investiħin, mhux ħafna. Fimt imma għandi affarijiet oħra. Imma taffaxxinani ħafna ġifieri. Bħala hobby huwa sabiħ biżżejjed biex jinġibtu xogħol. Ma nħossnix li jien naħdem għax li qed naħdem fuq il-hobby tiegħi, allura fil-verità jisni pensjonant diġà ġast qed inħallas it-taxxi u għadni għaddej. Events inqisu bħala xogħol imma fil-verità huwa hobby. Marketing imma hobby fl-istess ħin. Market process, dak huma events. U iva nħu pjaċir niltaqa' ma' nies li tant kemm daħlu fis-suġġett u għax once li dħalt fis-suġġett, once qbad tifhem fis-suġġett ma tista' tibda saqsi ċertu mistoqsijiet. Li ma nistgħux nispjegawhom again. Fejn qed imur l-univers ma nafux, minn fejn beda l-univers ma nafux, minn kreja l-univers ma nafux. Ma tibda tisma' Jekk hemm universijiet oħra. Jekk hemm universijiet oħra ma nafux. Jekk hemmx dimensions oħra, ma nafux. Insomma, le dimensions it's proven li jeżistu. Dimension, mela jekk nitkellmu fuq dimension, Alla li nemmnu bih, ġifieri Alla, Kristu, l-anġli, dawk qegħdin in a different dimension. Mhumiex qegħdin
physically għawek. Jidħlu ħafna mistoqsijiet meta tidħol ħafna f'astronomija tkun tista' toħroġ b'ċertu teoriji tiegħek, teoriji ħadiqbaw, xejn ma ħajġi proven, imma tgħid almenu għandek diskussjoni. Jiena naraħħa Ramon illi hemm set ta' limiti illi xi ħaġa poġġihom fuqna. Anke l-ewwel meta bdejna nitkellmu d-distanza li inti qed tħares lejn pjaneta u taf mhix jeqdem. Jiena li dik hija forma ta' limitazzjoni. Iva. Da, taf kif naraħħa jien inti kont gamer u jidilli. Le. Mela li kont gamer. Mela, ħanajlek kif naraħħa jien. Mela immaġina jien qed nilab naf World of Warcraft. Ħanajdu World of Warcraft jew logħba aktar ħanajtek koddaw il-Madonna jisimha bħalissa. X'jisimha Call of Duty. All right, Call of Duty. Mela immaġina inti fil-bot, qed tara foresta. U inti titlaq timxi lejha dil-foresta. Miexi u tagħmel xi 3 snin miexi lejha dil-foresta fil-logħba ġifieri tfajtu otoran u ħallejtu jimxi. Qatt ma ħajilħaqhom dawk is-siġar għaliex dawk huma graphics at the background. Illi minn programmah il-mappa tad-dinja hemmhekk ma rrenderjaħx, hemmhekk ma mlux, hemmhekk ma kitbux. M'hemmx dejta hemmhekk just it's a background and it keeps being a background. Isu inti u miexi dal-background miexi miegħek. Iva. U jien hekk naraħ l-univers. Hekk huwa l-univers. Għax il-fatt li qed jespandi wkoll, mela once li inti qed tħares lejh da miexi iktar il-bot minnek. Iva. U miexi meta ngħidu miexi da għaddejjin speeds enormi. Enormi. Ma jidrux daw l-speeds enormi mħabba d-distanza li hemm muħabba sizes li qed l-affarijiet li nitkellmu tagħhom. Ma jidirx l-speed għax inti id-dawl biex jasal minn hemm sim qed jieħu l-ħin. Għabek ma narawx. Mela, aħna għedna li l-univers qed jikber u l-galassi dejjem qegħdin imorru l-bot minn xulxin. Mela, imma fuq għal-ħaġa, hemm dak li ngħidulu the local group of galaxies. Il-Milky Way hija l-galaxy li ngħixu fiha aħna. Andromeda hija parti mill-local group. Għandek it-Triangulum Galaxy u hemm xi galaxies żgħar oħra. Dawn il-galaxies mhumiex qegħdin jitbedu minn xulxin huma attracted gravitational wise lejn xulxin. Nafu per eżempju li Andromeda u l-Milky Way ħajkollidjaw. Il-prediction hija li ħajkollidjaw around 4.5 billion years oħra. Ma nkunux hawnhekk aħna. Ix-xemx tkun waslet biex tmut. Ġifieri waqt li qiegħda tmut ikun hemm il-collision. Il-collision flimkien, jamalgamaw flimkien. Issir waħda, eżatt. U Andromeda peress li hija darbtejn ikbar mill-Milky Way, Andromeda tikol il-Milky Way. Issa, tant kemm huma vasti l-ispazji, l-istilla tant kemm huma l-bot minn xulxin, li l-prediction hija li meta jikkollidjaw ma' xulxin, l-ebda stilla meħa taħbad ma' oħra. Daqshekk huma kbar id-distanzi. Ma tgħixi bħal karozza waħda tal-ġorħa waħda għafġet l-oħra. Issa il-Milky Way kielet nafu li kielet galaxy oħra. Aktar milli nafu b'ċertezza, aktar mod ta' teoriji u studji isejbu li ċertu affarijiet huma galaxies. Fl-Awstralja jidru żewġ targets mill-Awstralja, mis-South Hemisphere, il-Magellanic Clouds, il-large u l-small, li aktar kienu galaxies ħabtu mal-Milky Way u Milky Way killetom. Issa, minn ġo telescopes u minnu b'kollox ukoll naraw dak li ngħidulhom globular cluster. Basically, stella forma ta' ballun li hemm waħda minnhom Messier 54, li hija target partikolari li hija studjata li kienet xi darba galaxy u ttiklet mill-Milky Way kull ma fadal il-kor tagħha. Il-globular clusters l-oħra jistgħu jimxu bl-istess sistema li kollha kemm huma qegħdin barra l-galaxy mhux qegħdin ġewwa. Il-Milky Way kellithom u ħallit il-kor jiflutja
hemm barra. Ara kemm aħna żar, ikkomparati u kemm naħsbu li aħna xi ħaġa kbira u importanti. Naħsbu li aħna ċ-ċentru tal-univers maħniex. Mela ċ-ċentru tal-univers meta kemm toħroġ tikka żgħira għal barra mid-dinja tagħna tinduna kemm id-dinja. Hija another speck of sand ġo Rio de Janeiro. Iva. Inti titqis li minn meta ġiet kreata d-dinja kellek ħafna changes ta' ħajjiet minn bakterja mbagħad sirna ħut u mbagħad żranċijiet u mbagħad so mbagħad sirna Ma nemminix imma insomma. Theory of Darwin. Jiena ma nemminix. Għajja kemm ma x'temmen. Ma nemminix. X'temmen Adam u Eva? Ma nemminx bil-evoluzzjoni ta' kif. Kif ġej. Naħseb li aħna sidit. Le. Jek naħseb. Le. Aħna l-Homo sapiens, qabilna kien hemm Homos oħra. Mhux hekk. Erectus li ktar wieħed famuż, Neanderthal famuż, imma kien hemm oħrajn li kienu iktar ape-like. Daw l-apes ġew jimxu fuq żewġ saqajn tilfossuf tagħhom eventually with evolution ġejna mhix qed ngħid illi l-bniedem ġie waqa' mis-sema ta' jiena qed ngħid illi xi ħaġa intervjeniet mill-kreaturi li kienu il-homos ta' qabel u ġej aħna. Evolution. Per eżempju, il-T-Rex, il-famus T-Rex, li jagħti ġiġa tal-lum. That's true evolution. Nafu li l-safar xi darba kienu dinosauri. Again, that is evolution. Evolution meta għandek xi ħaġa mbagħad biż-żmien tibda tinbidel biex tiġi tevolvi biex tadatta ruħha għal realtajiet tal-lum. Ħaġa li qatt ma stajt nifhem kif ix-xadini bqgħu xadini. Għax ma evolvewx. Seta' il-bniedem faċilment qatt ma evolva. Mix-xadini. Ġejna minn ċertu xadini. Minn ċertu xadini li evolvew u ġejna aħna. Fil-verità għadna xadini. Just nafu nitkellmu u maħni xadini. Ma l-evolution hija xi ħaġa li yes, unfortunately bħal ċertu affarijiet oħra jew temmina jew ma temminix. Scientific wise hija spjegata. Scientific wise hija ħafna iktar spjegata minn għax nemmen li hemm ħafna missing links ukoll bej dak li tallimna għalli aħna llum hemm kif evolva l-moħħ tal-bniedem pereżempju. M'għandniex the whole picture. Għax l-arkeoloġija li qed issibhom dal-affarijiet m'għandniex the whole picture. Żventuratament jien qed nistudja l-history illum il-ġurnata. Again, m'għandniex the whole picture. Meta tara l-aħħar 300 sena, alright għandna d-dokumenti kollha. Imma jekk tmur oltre, jekk tmur pereżempju fil-Malta fil-400s, eżatt kif kollassa l-Imperu Roman, għandna miktub li konna conquered mill-Vandals. Mbagħad il-Vandals regalaw il-Malta lill-Ostrogoths li okkupaw l-Italja. Fil-verità m'hemm l-ebda dokument jgħid li l-Vandals okkupawna mbagħad ġew l-Ostrogoths. Li nstabu arkeoloġija u ftit u kull m'hemm ġas sentenza miktuba fuq ħajt jew fuq biċċa parċmina li fuq dik is-sentenza bnejna narrattiva madwara. L-istess ħaġa il-gaps li qed issib inti. Eżattu. M'għandniex the whole picture. Kieku tajjeb għandu the whole picture. Għax nistgħu nispjegaw ħafna affarijiet. Imma m'għandniex. Ramon, proset. Thank you. Għandek xi messaġġ għal-segwaċi tagħna forsi? Għal-segwaċi tagħkom ngħidulkom ħarsu ħafna iktar lejn is-sema u toqgħodux tfittxu l-spaceships. Smajtu Sajan. Fittxu affarijiet li actually huma hemmhekk. Jien niftakar darba ġejt ma' event minn tiegħek. Wara bajt imbella kif daw in-nies ġew dak id-dlam mhux biex jaraw is-sema, imma biex ifittxu l-spaceship. Għax meta rejthom nebula
ħadd ma interessaħ. Għax ħajla kifini, Ramon. Aħna nemnu, anzi, jena mux nemmen, jena naf li jeżistu daw UFOs, naf, fiċċert naf. Xinu ma nafx nispiegalek, għandi ħafna teoriji, ħafna mux wahda, palma għal-75 sena għanna najdu extraterrestrials, għandi ħafna iktar possibiltajiet, forsi aħna stess mill-futur. Sawa, li tagħmel sens. Għarħilu li jena dik l-inqas wahda li najt li jista' jkuni. Imma, bħali għaw ħafna nies u jieġu nies, ġiviri f'kull event li nagħmel nkunu 60-70 ruħ. L-ħalli konna xi 65 għandi kunu xek, Mirko, xi ħaġek. U n-nies jieġu u jipparteċipaw u ħanajlek, kważi. They will be looking forward. Għadhom kemm batuli l-lum stess isma' meta jmissi 5 wara. Fimt, ġiviri? Mela, jien li nagħmel ammont kbir ta' events, issa tkunu bin-nies jon kellu tqajnt ma' xi tliet ħbib tiegħi. U qatt ma nixxil nara xejn. Tara xi ħaġa. Naf, nemnek. U il-snin. Nemnek. Xi ħaġa oħra. L-Amerikani sabu il-Grey Man u l-Alien u dak tajneħim ġebbin. U qabel kienu jaraw l-UFOs, imma madhomx jarawhom. Għaliex għaxaw it-teknoloġija li ċertu affarijiet taqbadhom ħafna iktar faċilità. Ramon ta' ħafna kantonieri. Għax inti mentix, inti l-fenomenu rreduċejtu biss għal teknoloġija. Meta it's not just nuts and bolts. Consciousness involuta u raġuni għalfejn inti forsi qatt ma rajt mhux għax inti ma kontx tħares il fuq. Imma forsi it wasn't meant to be. Nidħlu għall-istorja tal-mirakli. Eżatt, qed narġgħu nidħlu għall-istorja tal Jekk temmen jiġru l-mirakli, ma jekk ma temminx, jekk il-mirakli huma vera, tittemmen jew you don't believe in magic. Eżatt. Ekku. If you don't believe in magic, it doesn't exist. Eżatt, it doesn't exist. If it's The real, observer theory. imma if it's real, irrelevant jekk temminx jew le, ħataram. No. Miex hekk. Leħjes. Miex hekk, Ramon. Leħjes. Min jaddas rasu ġor ramel. Ek ma naqbilx miegħek. Qatt ma ħajra x-xemx. naqbilx miegħek. Ek ma Le naqbilx. ma hemm f'dan is-suġġett ta' ufoloġija u daw l-affarijiet, Hemmhekk ma naqbilx. you go deeper than that. Deeper than simple nuts and bolts. Ħanajlek 75 sena minna naħsbu li huma nuts and bolts. Illum evolvit l-affarijiet, ġifieri. Waħda mill-li għetlek li ma jistawx jiġu minn barra il-pjaneta minn distanzi kbar, apparti fatt li hemm distanzi kbar, li kif appena jibdew jersqu fil-viċin bum jinqabdu. Dik waħda. Dik waħda. Ħadd qatt ma qabad xejn s'issa. Għandek nies li ħin kollu jfittxu, mhux jiena għandek nies iffissati madwar id-dinja li ħin kollu jfittxu. Għaliex għax hekk ssib xi ħaġa ismek jiġi mortalizzat. Ma ħafna jserdu. Sfortunatament, Ramon, is-seti dejjem ippuntat lejn fuq. Fejn titħares isfel? Min jaf. Għalhekk għatlek Isfel? hemm miżjed possibbiltajiet, Isfel, Ramon. hemm taħt. Hemm miżjed Hemm possibbiltajiet. taħt tafx hemm taħt. Ukoll u taħt il-baħar. Tafx hemm taħt il-baħar. Għandek il-mental, m'hemm xejn li jista' jiġra fih. Ramon ma tistax tgħid. Il-krast Aħna tad-dinja ma nafu xejn. wisq biex ikollok Ma anything. tistax tgħid. Yes. Ma tistax tgħid, Ramon. Hemm ħafna possibbiltajiet. X'jistgħu jkunu cryptoterrestrials. Iktar ma tersaq li mela. It-toqba tar-Russi li bdew taqbu toqba, at a certain point ma setgħux taqbu iżjed. Eżatt. Kif niżlu xi 7 mili taħt l-art jew ma nafx kemm niżlu. Ma nafx. Naħseb daqsxejn iżjed, ma setgħux taqbu iżjed. Għal xiex? Għax l-art ġiet gommuża. L-art ġiet taħraq u bażikament ġiet magma, bażikament. Iktar ma tidħol fil-qiegħ, iktar hemm sħana u iktar Ġejt qed titkellem fuq materja. Yes. Jinnajlek li hemm That miktar minn meter. Ftakar li hemm affarijiet, Ramon, li aħna ma nistgħux naraw u ma nistgħux immissuhom ukoll. Tipo?
dimensjonijiet oħra li għedin jivvibraw bi frekwenzi iktar għolin, per eżempju, l-ħasna ħana ma nistawx narawhom. Again, mem xej li tista tistudjom. Mem xejn li tista tpoġġi subajk. Le, poġġi subajk, għat minn tħat poġġi subajk. Proset. Għat. Proset. It's either you believe it or not. If you don't believe it, it doesn't exist. Għalma tkellimna l-ewel. Jupiter nafu xem ġofija. Imma ħadd ma poġġa subaħ ġofija. Imma puntajna equipment, ċertu tip ta' radiations li jistajn nipenetraw xem ġofija. L-istess ħaġa ċertu affarijiet oħra. Daw these things ma puntajna xejn. Ramon, jena ħaġa waħda bisħanajlek. Għat jasal żmien u naħseb illi mhux fil-bot. Ħankunu nafu naqra żgħir iżjed. Jalla dej. Jiena ngħid. Jalla dej. U naħseb darba kieku tisma' il-mara taf xtajli tajli lek 40 sena nisimgħek tajla dil-kelma. Ma naħseb wasanna ta'. Ħankunu nafu taf kemm? Daqshekk kara nkunu nafu. Hemm min jaf daqshekk. Jekk għandna daqshekk, mela għandna biżejjed. Imma has to be proven. Mhux opinjoni. Issa meta tajt proven, għax il-proof tiegħek mhix il-proof tiegħi. Hawn min iġiblu alien bidejja hekk hand in hand u jgħidli dak puppet. Eżatt. Sewwa. Ngħidlu ma xi torqod miegħu biex kont taf, fimt? Għax illum bl-AI, per eżempju, ritratt video. AI għamela ammont ta' ħsara. Dik għamela ammont ta' ħsara. Ammont kbir ta' ħsara għamelu. Jien ħobb noqgħod nara reels sa TikTok. Bum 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 bum. 3/4 minnhom huma AI. Li qed nara ħafna pereżempju leopard tattakka kelb u toqtol il-kelb. Dawk huma kollha AI. U filli tara l-leopard daqshekk fil-screen. Mur hemmhekk tibqalek daqshekk għas il-perspettiva ma rranġat. AI għamel ħafna ħsara u ħajżid il-fantazija. Ija. U ħajżid in-nies li jemnu. Kombinazzjoni reċenti tkellimt fuq għal-AI. L-AI qed tagħmel il-ħajja ta' minnu bħal iktar diffiċli. Biex jiddistingwi bejn ir-realtà u dak li mhuwiex verità. Bażikament AI ġab li anything you see on screen hija AI. Eżatt. Li n-nider sabiħ u bix-xar that is purely AI. Eżatt. Hemm ċertu podcaster qed jidher mibni xejpjat. Għadna milux reċenti, bdejt ngħid il-mirko, lejjene ġab. Tnejn u bdejt ngħid immostja kemm qed naraħħa mara sabiħa bajnejha kbar isa tal-manga. Għabat irrealizzajt, bdejt nara ħalqa mhux qed jaqbel ma dak li bdiet tajt mhux dejjem. Fatt battielu l-mirkot l-wara daqxietlu x'kapaċi jagħmlu llum għatlu waqt li jene. Dirri da tibqa' anonimal minn bdew jintervistaw. Allura bdew jużaw lila l-ixbija tagħha u poġġew AI xtajlu papet fuqha. Imma qed ngħidlek impressiv bidlula l-fattizzi tagħha. Ġieri jekk inħares lejk jien qed narak tiċċaqlaq lilek. Mhux qed nara wiċċ Ramon, qed nara wiċċ Mirko pereżempju. Il-wiċċ huwa differenti. All right, min għandu naqra attention to detail jinduna li pereżempju bdiet titkellem u ħalqa bdiet tiftħu naqra żejjed tal-kelma li bdiet tajt, fimt? U pereżempju l-skin tones u l-skin texture kienet perfetta żejjed. Issa. Ejdli d-tip ta' perfezzjoni, ejdli san oħra, sentajn oħra. Mhux hekk. Ħajsi. Mhux hekk. Realtà ħataqpa realtà? Mhux hekk. Għax bażikament Fatt inti 4 ijiem oħra tkun iktar diffiċli to prove daw l-affarijiet li huma vera jew le. Ma ninsewx illi dan mhuwiex fenomenu tissa, Ramon. Dan il-fenomenu jmur lura mijiet ta' snin. Mijiet ta' snin tinsiex. Mijiet ta' snin li nafu aħna. Sewa, ħanajdu minn 1947 law. Ma anki jek taqra l-Bibja għadda u taqra per eżempju naf djarju ta' Kristofru Kolombo per eżempju. Jgħajlek li raw dwal tal-għajn mis-sema u ġew fuqhom biex huma. Aeroplani dak iż-żmien u drones ma kienx hawn. X'raw daw? Mela, madwar fejn qotina ħafna bdiewa, sewa, bdiewa u sajjieda u dal-affarijiet. U darba kien hemm bidwi għallu m'għadux magħna, għalli ħriġt ma' xi ħbieb tiegħi fuq id-dajsa bejn sema u ilma
għalli f'daqqa waħda rajna dwal ma nistax nispjegawhom, għalli bżajna u tlaqna lem. Meta bida jispjegali fejn, kif, id-direzzjoni. U x'nafin, u kienet l-ewwel darba tiegħu l-ra l-Starlinks. All right, okay, Starlinks. All right, illum nispjegaħħa Starlinks, okay. Imma għal inti, imma għal min. Le, għal min għatmarom, jien meta rajnijom kont ma' Mirko u kont ma' Sajan. All right, konna arlapsi. Dejt naqbez molek jien. Mirko. L-dana, Sajan nafli ħajtek toriħ ħajemmen, ma dak nafli ma jemmix għazballa liħalqu. Allora, Mirko, meta raj dik ix-xjena għaw miġra l-ferħa xi f'Aprilli għadda. Il-ħat ma ċemplit lejlu. Mirko, għasħatem minni bdejt namellu għand il-video, ġifiri bid-night vision. Għandkom bżon visual telescope ta' għandhom. Biex jek srajtu xaħġa bom tajtu fuq l-ewwel u taqtaw l-kondanna. Naħseb rittensaqsijilek dil-ħagġa, kemm huwa possibbli li pereżempju b'teleskop jiena nippunta lej xi ħaġa u nsiba mill-ewwel. Għax pereżempju anke nippunta mobile, ġila qastara, kolli night vision camera, ponta mda zejerek, ma nżimiex. Iva, practice makes perfect. Għaddi saqsewi li u kol anki għat-teleskop, għattilom forget it, għattilom libda. Bda m'intix ħatu folloja, slow wisqda. Imma Dobsonians mhumiex slow. Ne, Dobsonian ċallu għanti u. Battu dawartu. Kammu faċli biex issibu target. Aeroplani bid-Dobsonian sibt, battom. Aeroplani għaddejn fil-baxu ma fast. Bazzikament Dobsonian għandu teleskop ieħor moħħal fuqu, teleskop żgħir, il-finder, finder bum, battu bliħor. U practice makes perfect huwa pjuttost. Konsidraħħa di għal-meta morru daw l-Skywatch. Għax, niftakar meta ġejt ma'kom kien hemm ammont ta' ħajkolli ngħidha. Ma'kom biss rajta dil-ħaġa. Kien hemm ammont ta' fl-opinjoni tiegħi satellites li kienu pjuttost bright. Ija, le, aħna għadna li huma satelliti. Għadna li. Qatt merġajt rajthom minn band oħra. U vera kienu bright dik kien arresti. Kienu ħafna bright. U kieku rajt waħda biss kon ngħidlek kienet hija l-ISS, imma l-ewwel rajthom bad għaddiet minn direzzjoni oħra. L-ISS mhux ħaddulek id-dinja. Dik kienet l-unik waħda mill-ftit events. Ara kuxet ngħid sew Mirko, waħda mill-ftit events li dikinhar ma rajna xejn ħlif satelliti. Kontu hemm intom, sakar? Satelliti huma problema. Speċjalment tal-astrofotografija. Naħseb dikinhar Ramon kienet waħda mill-iktar drabi li rajt satelliti. U hekk għadna jingħu Mirko. Satelliti huma komuni ta'. Le, nafu, nara kuljum satelliti, fil-bejt speċjalment. U ġilli tara xi waħda d-dejja tkun kbira ħafna u tleq. Kemm il-darba għandi xeba videos tagħhom għax ngħid ħana rakta mill-xi. Fil-frame ġilkom tlieta. Mela. Ma meta tibda tara oġġett Ramon, bħalma ra Mirko wkoll. Sejjer lem, sejjer law, tila l-fuq, tila l-isfel. Ħafna ħdej xurxin. Jekk qiegħed fl-istess pożizzjoni b'teleskopa taqbalhom. Jekk huma dejjin at a certain speed ovvjament m'intix taqbalhom. Mhux hekk. Imma jekk qegħdin fl-istess akwata u mhux qegħdin għaddejjin bi speed enormi. Ara sissa li rajna waqt is-CFI u l-Skywatch event, sissa kull darba li rajna qatt ma rajna xi ħaġa d-dejja sparata, ġifieri kieku kelli teleskopu kontrenjat kif insiba mill-ewwel kont insiba kont nara. Min tinsix għandi l-astronomical binoculars ukoll. Iva. Kemm il-darba ħarist. Teleskop ħajtik visual ħafna ħjar mill binoculars. Ħafna ħjar mill binoculars. Binoculars huwa teleskop daqshekk fil-verità. Mhux hekk. Mentri teleskop Dobson huwa 5 darbit ikbar. Ramon, thank you ħafna. Proset, ħad gostna mela di, kienet interessanti. Grazzi l-kulħadd, narawkom darba oħra.